Jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx x'taqsam miegħi. Il-kliem ta' Ġesu lil Pietru li jirrifjuta l-umiljazzjoni tal-imgħallem u l-mulej huwa kliem li nixtieq nippropornih lilkom. Eżis ordinandi għad-djakonat. L-ewwel stedina tiegħi eżis djakni li se tiġu ordnati minn hawn ftit ieħor bit-tqajjid ta' dejja u t-talba tal-Knisja hija li intom tħallu lil mulej ikunu l-qaddej tagħkom. Għax hu ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Qed jgħidilkom tiddejqux tammettu li għandkom bżonni. Għax jien għalhekk ġejt biex inkun għaddej. Illum ikkonsagrawlu ħajjitkom, qalbkom, moħħkom, il-forzi kollha tagħkom biex tkunu għaddejja qaddisa tal-poplu ta' Alla. Aħna nilqakom bħala djakni eżis ħuti. Nilqawkom bħala don kbir tal-mulej. Illum il-Knisja titlob fuqkom u magħkom biex tkunu għaddejja qaddisa tal-mulej. Jalla tkunu dik il-ħmira ta' qadi li fl-għaġna tal-Knisja tatina l-fwieħa tal-ħobbs bnin li jsir Ewkaristija u li tagħha llum il-mulej qed jagħmilkom u jordnakom għaddejja.